Signori, nil-għakom għattini parti ta' dan għal-kunċert ċelebrativ. It-tieni parti tal-kunċert li fija għanna il-banda De Rohan fellu il-150 sena mitwaqqif tiegħu, se niftħuh b'silta mill-Karmina Burana ta' Karl Orff, silta li ġib l-isem O Fortuna. Karmina Burana jisimha hekk Karl Orff li kien kompożitur ta' seklu 20 mhux ta' seklu ħafna snin ilu, kienu nstabu ħafna għanijiet fil-monasteru ta' Buren fil-Ġermanja. U minn hemm ħareġ l-isem Karmina, jiġifieri Songs ta' Buren, Karmina Burana. Dak li jfisser l-isem ta' dan ix-xogħol. U libda Bo Fortuna, silta verament qasira imma verament sabiħa minn din għall-kantata profana Karmina Burana. Dan ix-xogħol indaqqa l-ewwel darba fit-8 ta' Ġunju 1937 fi Frankfurt il-Ġermanja. Karmina Burana hija l-iktar kompożizzjoni magħrufa ta' dan għal-kompożitur Karl Orff li kif għattilkom kien ta' seklu 20. Mal-banda De Rohan, O Fortuna ta' Karl Orff se jieħdu sem ukoll il-kor Mirabitur taħt id-direzzjoni ta' Simona Tard, mentri ovvjament il-banda De Rohan hija taħt id-direzzjoni ta' Sur Mast Roni De Battista. O Fortuna.
Mela sinju jissan għaddu għal dak li ħafna għadin jisejħu bħala it-triomf ta' dana il-kunċertu li jintom se tassistu għal premier ta' żewġ movimenti mis-sitta li kiteb dana l-kompożitur li jismu Żgur li mhux magħruf ma' ħafna. Il-kompożitur huwa Tolga Kaxif, tajjeb ngħidilkom li dan huwa ċipriot Tork u li twilet f'Londra fl-1962, Tolga Kaxif, u li kiteb fost ix-xogħlijiet modernissimi tiegħu, kiteb is-sinfonija magħrufa bħala The Queen Symphony. The Queen Symphony mhux għax għandha x'taqsam mar-Reġina Eliżabetta imma għaliex hija bbażata fuq il-mużika tal-grupp Queen. Maħni se nisimgħuha kollha x'fiha sitt movimenti u tieħu ħin mhux ħażin. Però is-Sur Mast u l-banda tiegħu flimkien mal-kor ħejjew żewġ movimenti minn din il-kompożizzjoni sabiħa. Oriġinarjament kif għattilkom is-sinfonija tikkonsisti f'sitt movimenti, maħna se nisimgħu biss il-ħamsa u s-sitta, u hija miqjusa bħala l-favorita ta' Tolga Kaxif. Il-kompożitur jistqar li l-mużika immortali tal-grupp Queen kienet ispiratu biex jikkomponi din is-sinfonija. Il-materjal melodiku użat għal dawn iż-żewġ movimenti ġejjin mill-kanzunetti tal-grupp Queen li huma Bohemian Rhapsody, We Will Rock You, We Are the Champions, u Who Wants to Live Forever. Il-kompożizzjoni ħaditlu 4 snin sa mal-estijal kollox u ġiet irrekordjata fis-sena 2002. Tajjeb li ngħidilkom li sena ta' wara, ġifieri fis-sena 2003, dina il-Queen Symphony kienet nominata bħala l-Album of the Year u wkoll nominata għal Brit Award tal-Classical Music tal-Brit tal-Gran Bretanja tal-Ingilterra. Mela dana il-mużika sabiħa dawn iż-żewġ movimenti, il-ħames u l-aħħar moviment mis-sitta ta' dina sinfonija, qegħdin jindaqqu f'Malta għall-ewwel darba għalhekk għatilkom li jintom se tassistu anki għal premier ta' dina x-xogħol. Forsi xi darba Sur Mast qatt jagħmlilna il-sinfonija kollha. Naf li ħob jogħġbitu ħafna lilu lill-bandisti fil-fatt qalli li qatt ma garrew wiex vera l-mużiċisti meta kienu jdumu iktar mill-suppost għal provi. U magħhom għandna wkoll il-kor Mirabitur taħt id-direzzjoni ta' Simon Attard. Għalikom sinjuri il-ħames u s-sitt movimenti minn The Queen Symphony tal-magħruf Tolga Kaxif li se jindaqgħu għalina issa mill-banda Deroan taħt il-direzzjoni ta' Sur Mast Ronnie De Battista bl-impenn tal-kor Mirabitur immexxi tant tajjeb minn Simon Attard. Inħallikom f'idejn is-Sur Mast.
Alanatu chans disurmasti hufti tannifs. Sadan attant nistan għajdilkom nidan ixxol, originarjament, ovvjament, inkiteb għall-orkestra, maħna smajnih mill-banda, u l-arranġament tal-banda sar minn Eric Somers fis-sena 2005. U issa nerġgħu ngħaddu għall-opra, għandna iktar siltiet mill-opri, u se nibda b'waħda mill-iktar siltiet sbieħ miktuba għall-opri, jiġifieri l-arja Nessun Dorma li titkanta mit-tenur fl-opra Turandot ta' Puccini. Jisima Nessun Dorma ħadd ma jorqod, għaliex meta jinfetaħ is-sipariu għat-tielet qatt ikun il-lejl u il-prinċipessa kienet ħarġet, prinċipessa Turandot kienet ħarġet qamar ordni lin-nies kollha ta' Beijing li ma jorqdux qabel isiru jafu l-isem tal-prinċep li kien qata il-ħaġa moħġaġa kollha li kienet għamlitlu għax kienet weditu li jekk taqtaħħom tiżżewġu u meta qatagħhom ma ridtx tiżżewġu. Allura mbagħad qalilha jekk issib tkun taf xi simni jiena lest li mmut. Mbagħad tispiċċa l-opra waħda mill-ftit opri li jispiċċaw b'happy ending għaliex jgħidilha li jismu amor, jismu l-imħabba. U b'hekk tispiċċa dina l-opra Turandot. Dina l-arja hekk magħrufa Nessun Dorma se nisimgħuha titkanta issa mit-tenur bravu Malti Joseph Aquilina. Flimkien mal-banda Deroan, akkumpanjat mill-kor Mirabitur, taħt id-direzzjoni ta' Simon Attard. Il-banda Deroan hija taħt it-tmexxija ta' Surmaz De Battista. Surmaz De Battista lest biex jibda wkoll. Nelqgħuh b'applaws. Nessun Dorma.
Signori, naddu issa għal silta oħra mużikali mill-banda Deroan. Kif nuxira f'kunċert ċelebrattiv bħal dan, ma tonqos silta li turi ferħ, ferħ sinċir li ġib magħha tifkira ta' 150 sena ta' ħajja u ħidma ta' banda li twaqfet għall-ewwel darba f'Malta. Silta li naħseb ta' fuq għall-koll u li seġġelkom forsi anki tqumu bil-wifqa kieku għandkom ix-xampanja anki jkollkom it-tazza ta' xampanja f'idejkom. Li titkanta mit-tenur, mis-soprano u mil-kor hija propju il-Brindisi minn ma jafix, mill-opra Traviata ta' Giuseppe Verdi li bjamu nelieti kaliċi. Dina l-opra kienet ittella għall-ewwel darba fis-6 ta' Marzu 1953 fit-Teatru La Fenice ta' Venezia. Fl-ewwel att it-tenur Alfredo ġifieri u soprano Violetta ikantaw dan id-duett sabiħ. Innu ta' Zozija, ta' Azbuhija u għall-imħabba. Mil-ġdid, il-soprano Joan Manjon u il-tenur Joseph Aquilina u l-kor Mirabitur taħt id-direzzjoni ta' Simona Tart jatuna il-Brindisi. U ovvjament ma nistawx nisimgħu dan ix-xogħol jekk ma jkollniex ukoll il-parteċipazzjoni tal-banda mmexxija mis-Sur Mast Roni De Battista. Yeah.
Mal-emmek kena l-Brindisi mill-opra la Traviata li żgur ħadtu gost tisimgħuha. Bħala l-aħħar xogħol li għandna likom, Sinjuri, il-lejla għandna xogħol ta' Sur Mast Direttur tal-Banda de Roan, Sur Mast Ronnie De Battista, xogħol li għandu l-isem Omaġġo Om il-Banet Maltin. Il-kompożitur jiddeskrivi l-evoluzzjoni tal-Banet Maltin billi jibda b'motif wieħed li tirrappreżenta il-banda tad-dril imbagħad kellha eventwalment tiżviluppa fil-banda de Roan. U minn vuċu waħda allura mbagħad ikollna il-banda sħiħa tiżviluppa u tibqa' tirrepeti diversi drabi u timbena b'modi differenti biex tiddeskrivi t-tkabbir ta' dawn is-soċjetajiet kollha li nsibu llum f'pajjiżna. Din il-kompożizzjoni oriġinali qed tindaq illum ukoll għall-ewwel darba, jiġifieri dan huwa xogħol ieħor li qegħdin tassistu għall-premier tiegħu hawnhekk. Il-versi huma miktuba minn Sur Charles Mifsud. Se jieħdu sehem it-tenur solo Dr. Charles Vellazarb u l-baxx solo Albert Buttigieġ. Flimkien mal-banda de Roan taħt id-direzzjoni ta' Sur Mast Ronnie De Battista se jieħdu sehem ukoll il-kor Mirabitur taħt it-tmexxija ta' Simon Attard. Nista' nassigurakom li se jkollkom verament final grandjuż. Għalikom, Sinjuri, omaġġo Om il-Banet Maltin.
Naħseb taqblu miħaj li ċabċipa meritata tassew l-bandisti u l-surbas taħħom, l-kor, l-choir mistress Simone Attard u anki l-solisti li kena maħna. Fil-fatt, issa wasal il-ħin qabel naddu għall-nies tal-aħħar għall-prezentazzjoni tal-Fjuri. U fil-fatt, issa senatu sensejja ħiena l-soprano Joan Mangione li toħroġ fuq il-palka li tieħu il-bukket tagħha. Lil Simone Attard. Mela, Simone Attard ħadet il-fjuri tagħha wkoll. Is-Sinjura Camilleri Podesta, Mart l-Imħallef Camilleri. U l-Sinjura De Battista li għal-mara ta' Sur Mastroni De Battista. Grazie ħafna. Thank you very much. Grazie ħafna, Signorina. Ringrazzjakom f'isem l-artisti kollha li ħadu sehem fuq il-park illu f'ismi personalment, ovvjament, u jalla li kollox imur tajjeb u minn 150 sena jiġu 300 sena, għaliex le? Le, ma nkunux għadna u aħna sur arċipriet, tagħmilx mirakli, minn tista' tagħmel miraklu ma nkunux għadna, imma jkun hawn ħadd ieħor warajna, mhux vera, nisperaw. Mela, Sinjuri, wara dak il-final verament sabiħ, nixtieq ngħajjad anki lis-solisti jerġgħu joħorġu ħalli jieħdu l-final curtain call minn għandkom, anki lit-tenur Joseph Aquilina din id-darba u lil Simone Attard bil-kor tagħha. Kienet lejla li nittama li oġbitkom li niżlet tajjeb magħkom. Ħafna mpen, ħafna xogħol, grazzi ħafna Joseph Aquilina u Joan Mangione għall-parteċipazzjoni tagħkom u issa ngħaddu għall-linijiet li se nagħlqu bihom fil-fatt. Għandna l-ewwel linju tal-banda, kompożizzjoni ta' Sur Mast Gilardo Farrugia, u mbagħad fl-aħħar nett l-innu nazzjonali, kliem tal-poeta nazzjonali li huwa Zebbuġi wkoll, li kien Zebbuġi wkoll. Dunkarm il-mużika ta' Dr. Robert Samut. Minna ħati għaj sirjuri ma fadalli xeħ li f'nirringrazzjakom tal-li kontu maħna u tal-li għattuli biex niprezenta dina serata verament sabiħa li jina ċerta li xol kollu li ħassur mast mal-bandisti tijaw tal-frott. Mhux vera, għaliex kienet serata sabiħa li joġbot li l-ħafna nis. Grazzi ħafna il-lejli tajjeb. Inħallikom għall-linijiet finali. Grazzi Sur Mast.